nilqakom għall-aħħar programm ta' din l-iskeda Politico. Illum ġewwa l-istudju miegħi għandi l-Salfu Mallija, nirringrazzjak ħafna tal-istedina tiegħi. Nirringrazzjak l-istedinni. Mela, ejdu daqsxejn fuq jafu n-nies minn inti imma fuq minnu Salfu Mallija. Mhux saxxaqtni dik il-biċċa xogħol. Jiena għadni kif għalaqt 71 sena. Tajjeb ejja l-71. Fil-fatt xjuħija biex ngħidilek. Xjuħija. Ma kontx nimmaġina, kont nimmaġina mod ieħor. Ejna bil-papoċ id-dar kaxkarek u pillali u kemm tiplezza. Ma le, issa l-menu ta' ċpud. Per eżempju, sa nagħmel reklam, per eżempju, dal-waqt, stidnuni biex nagħmel reklam ġifieri, mhux sajt tagħmilu dan ġifieri, ma dabat 70 sena. Żgur, xi ħaġa interessanti. Xi ħaġa, vera xi ħaġa. Fimni, jiena bnem li nipprova nieħu dak kollu li interessani mill-ħajja aktar minn ħaġa oħra, ġifieri. Fis-sens kif nabaħ ngħid, kull minuta li tot fis-sens li issa jew hekk ma nagħmel xejn, jew qed naħdem, allura għalija kull minuta tot. Ġifieri l-importanti illum sirt ngħid li nagħmel dak li oġobni biss li tieni pjaċir. U jien nasbu l-ħajti kollek għaddejt, insomma, ġifieri, ovvjament bħal kollox għandu l-plus u l-minus tiegħu. Però kont fortunat li dejjem kelli xogħol inħobbu. Ġifieri bdejt il-karriera tiegħi ħalli nagħtik naqra background bħala designer f'advertising agency li d-diżnija riklawek li dak iż-żmien kellha fil-bidu tagħha nitkellmu way back 1970 bdejt naħdem jien kif tela l-Labor. Mela. Kif tela l-Labor eżatt, għax kif bdejt naħdem tela l-Labor u waqgħet id-dinja nirfakar tal-lum. Għamilt 7 snin ma' l-BBC, ġifieri ikbar kumpanija dik dak iż-żmien u hekk bħala designer u hekk tajjeb. Bas taħt ar-rasi kelli design studio u għamilt 7 snin oħra u mbagħad faċċa ħanut bis-saħħa ta' suppost ġiberedità ma mbagħad insomma spiċċajt trajt storja. Għax jiena għandi ħafna truffi nnifsi. Ġifieri hemm l-artist, hemm il-businessman, hemm ħafna truff. U tipprova taqgħadhom mbagħad. U b'xi mod tħajjarni nagħmilha ħaġa, insomma għamilta 10 snin bil-ħanut l-Amerikanti ġifieri. ħadd isem tajjeb ħafna kellha ħaber daxiri kull ħaġġejja inti li kollok l-aqwa li kollok vera. Għax ovvjament il-fatt li tkun artist in the meantime ġifieri għamilt xi 5 exhibitions jien, ġifieri one-man exhibitions. Pittura organizzajt ħafna oħrajn collectives u hekk ġifieri. In the meantime kont nagħmel ħafna teatru. Ġifieri bdejt bħala attur, mbagħad bdejt nidderiġa bdejt nagħmel teatru mhux tas-soltu hekk naqra alternattiv. U biex niftaħar ma kelli isem ta' bniedem jiena dejjem il-kelma l-iktar li nisma' fuqi u issa sirt nisma' fuq it-tfal breath of fresh air. Għax dejjem aħna dejjem somehow nippruvaw nagħmlu affarijiet innovattiv. Mingħajr ma rrid jiena dejjem nesplora avenues differenti, ġifieri jekk kulħadd jagħmel hekk, jiena nipprova nagħmel hekk. Mbagħad x'iktar ħanara, mbagħad laqtu l-ħanut betu ġiżmu żomma, mbagħad tagħmel żmien erġgħet fl-advertising. U d-darba bis-saħħa tal-advertising kont ma' kumpanija kellhom x'jismgħu edit studio, dak iż-żmien ma kienx computer bħallum, dak iż-żmien kienet tkun kamra u l-boss qal isma' għalli m'għandix xogħol għalih u da. U għatlus ma tix nagħmlu teleserje. Għax naf li kienu qed jagħmlu xi ħaġa darba u qatt m'għamluha. Le għalles ma fihomx flus. So jien għamilt biċċa x'ismu promo u xorta MyTime ġifieri u kont mort il-PBS bih u xorbuh dak iż-żmien xejn mill-ewwel. U kien ġab prezz tajjeb tiegħu dak iż-żmien. Ma nafx xi lira l-piżur dak iż-żmien. Imbagħad għoġbu x-xogħol. U kont bdejt nagħmel Delitti Maltin li kienu għamlu suċċess. Li again li kellhom li l-approach kien differenti milli naraw is-soltu sewwa. Wara dik imbagħad kien mar kont qed nitkellem mal-kameraman darba xi darba fuq il-pesta nagħmel programmi riċek. Kont għandi ma nafx xejn fuq dak iż-żmien, badher li kienet interessanti insomma. U da mar jgħid lil dal-boss, il-boss mar in-net aw il-one Alla misman d-idea għannu nablu teleserja fuq il-pesta tal-1813. Da għallu l-wiva.
U ġi għalli isma għalli għandi bżon rajta b'sada, illa li ma nafx xejn. Fatt iċċuċat li ktibt illum naf kemm kienu ċuċati ġifieri. U aċċettaw insomma, żgur, ma kellix qasrija ma kelli. Mbagħad ovvjament bdejt nagħmel naqa' riċerka u affarijiet dan. U kont għamilt il-pest 13 kinder fuq il-xismu Mbagħad kont xbajt u d-dejja ta' xpaga qatt ma żdiedet u ħafna ħmerijiet u kelli żewġ clashes ma' dan insomma ma' Godfrey Grima. Sa konna ħbib ta' ma' clashes tal-ħbib ngħidla ġiena ġifieri. U għatlus ma' tlaqt. Rittu jżidni u bdejjem jgħidli ma nistax. U nktibt l-università, mort applikajt bħala mature student biex nistudja x'isimha communications. Niftakarni meta mort għalli ġejt tagħmel, għalli ġejt nitgħallem. Għatlu ġejt nitgħallem li naf, għatlax biex ikolli biċċa karta. U aċċettawni, insomma, u the first day kien hemm laqgħa kulħadd l-università, u għibna xejn telefonata minn net tisma' ħankellmuk ftit. U mort u offrew li biex nagħmel anġli. U dan dak iż-żmien il-paga rduppjat minn milli kelli ma' Godfrey u hekk ġifieri. Splużjonijiet, karozzi, ġiri, qatt ma kienu saru Malta dak action. It was really ir-riski li ħadna b'dak it-teleserje illum ma tistax tagħmilha. Dak ma kellna xejn. Dak iż-żmien noħorġu bil-naf li darba insomma Michael Bass ma ġan żammew il-pulizija. Dak kellna karozza safari kien jisimha. U kella number plates, għaxi tal-plastik għaw tal-kartun mux ta' veru kienet ġifieri. U daw ħettillu marxin kien bija, u waqfu għax indunaw li ma wasir ranġajni insomma l-affari. Anyway, u għamil tanġli ġifieri insomma, u da. U bat in the meantime tfaċċa il-show ta' Hal-Farruċ, Night Spectacular. Dak għamil 5 snin, biex daħlu, again, jiena dejjem, jekk kulħadd qed jagħmel hekk, jiena hekk kulħadd jasal sew jiena nipprova nasal naqra iżjed. Dejjem. Minni hekk. U għamil da show, ġifieri kien show b'kast ta' 5 irroħ biż-żwiemel kien fuq l-assedju l-kbir ġifieri. Battalji kanuni jisparaw kien xi ħaġa ġifieri. Da m'għaddej 5 snin insomma. U batt ovvjament għax ma dawn in-nies. Bot kanna xi ngħidu insomma, kanna xi ngħidu mhux propja, kien hemm tnassis minn taħt u kien hemm xi dbabis ta' flus u jiena mort nirrapporta u daret fuqi. Flok daret fuqi. Anyway, xat għallhom isma' ħaġat keċċu l-salba, kien kelli paga tajba, tifranku l-paga tiegħu. Kew hekk ix-xew kien lest imtella. Ma ġek. Anyway. Dak naħseb darba li spiċċajt bla xogħol, jien kont bla xogħol insomma. U mbagħad tfaċċat, Abigail ċemplit li għat li jisma' għat li għaw dal-programm tidħollu ta' x'inhu għat li madwarna jismu għat li fuq Malta hekk għat li 10 minuti ta' da mhux id-dinja. Għat li ma naf xejn ta' ma kellix idea. Għat ma naf imkien qasna fejn naqbad immur biex nara. Għat li qatt ma ppreżenta l-programm għax nidderiġi all right. Żgur ma xi ħaġa differenti. Ma mbagħad tajt minn fuq il-palku x'ismu bdejt. Għatlom isma' tajnuni, insomma, bdejt u ma ħares lura, għax imbagħad il-programm evolva minn 10 minuti spiċċa programm ta' nofsija, naħseb jiena spiċċa waħed mill-iktar programmi tal-kultura segwiti u l-iktar li għamel impatt. Jiena ngħid l-iktar programm li l-kubijiet naħseb li għamel impatt, għax kemm hawn iktar programmi ta' kultura li baqgħu jissemmew. Għanna la fajla. Jien għadni sallum l-intaqa manni, ħassa dak il-program kemm jinħobbu, kien tajjeb għaddu sallum. Ma bej li kien hemm mbagħad kien hemm l-element politiku. Ġifieri għaxina, ġifieri mhux waqt il-programm ta' xina sal-aħħar programm, kun għadni nitnejjek bin-nazzjonalisti biex niftakar qed ngħid fuq it-terremot ta' 1690 ħaġa u qed ngħid li waqgħet il-Knisja San Dominku. U kienet, għatlassa dik il-makati il-mibnija 20 sena, jena speċi waqat, bit-terremot kellu waqawax, xismu, forse kellam xie konkos minn dak, kienem il-kossu tal-isptar, il-ħabs. U biex nkompli nidnek għat il-bambin jiskanskana minn dak, jiskanskana. Dak, sal-axħar program għaddi naddi bizmin, għara ġili kont najt laħjar zmin, u najt ma ekk ġifiri. Votti għaw. Kiena niftaga darba ntajt ma fejnek għadami, per eżempju, parti, u ġi kellimni madonna dak il-program għalli kemmu tajjeb. Kiena hekk kienu jiġu anka jidnaf.
Jien naf Richard England per eżempju, anka Owen Bonnici. Meta sar ministru, taċ kem tellani ma nafsema, kien jgħodmu ġiviri. Imma mbagħad li ġara li dak kien hemm il-kwestjoni ta' Zon Point, ta' Salin. Għajna ktibt fuq il-Facebook għat tisma da missew li natu l-Martija bil-ħis il-barrani. U ċemplu li minnet, għallu li jisma, għallu li kollok tajda fuq program tajda, għatta fuq. U għatta insomma, u bat minnem beda l-inkwin. Kastelja kienem naħseb ejra minn ċertu nies għax jablu programmi kulturali oħra li għaraw mux il-ruħu tijaj ketta Malta kolla u minn kien pozizjoni fej seta jgħamil l-ibsaten fil-roti, nsellimlu minnaw, nawguralu ħafna affarijiet zbieħ. Insomma, dik l-istoria kolla, xumbat basat il-pensjoni. Pero, għax baqa. Pero għaxi dija marbutin, tal-lim neditja. Ussa, fil-fat għannik ispiċċa kombinazzjoni l-lum l-estajt biċċa xogħol li għadde 5 snin fuqa, li huwa dokumentarju fuq il-belt, li huwa biċċa xogħol li naħseb qatt ma rajna bħala Malta. Naħseb anke ma barra tħabbata tajjeb, għalmen kull minn ra, kulħadd l-istess ħaġa qal. Li se joħroġ fuq tal-xismu tal-go. Għax ovvjament jena għandi kien iżjed ġifieri. U għetnalik mhux għal-flus għamiltu għax 5 snin ħadd mu se jħallas u 5 snin xogħol. Imma tal-limt neditja għandi min time l-ewwel ma għamilt fil-fatt neditja kien il-programm ħallelin tal-baħar li kien l-ewwel programm naħseb l-uniku wieħed li tkellem fuq il-veru storja ta' Malta tal-kursari. Sawa ġifieri. Speċjal beda ġobni x-xogħol editing spiċċajt isni iseket Pitter fil-fatt hemm ċertu xeni isom pittura iseket tara Caravaggio. Hemm xeni oħra tara isom astratti moderni. Ġifieri jiena lija l-editing mhux sempliċement editing ta' stampa ma' oħra, hija pittura li tiċċaqlaq bħalma anke fit-teatru hekk kont jiena kienu jgħidu li inti l-pittura tiegħek isa kwadru u l-kwadru tiegħek isom pittura. Il-teatru tiegħek isu pittura, u l-pittura tiegħek isom teatru. Dejjem hekk, dejjem qatt kollox ma kollox u dan so. So bażikament dik l-istorja ta' Salvu. Mela, essa Salvu Mallija. Illum il-ġurnata. Ħanajda għax il-One TV għalihom. L-unika ħaġa li għamilt ħajti kollha jien li ħriġ kandidat mal-Partit Nazzjonalista. L-star candidate, dejjem l-istess storja jgħidu, l-star candidate, jien fimni, jiena politikant qatt ma kont u laqqas li tinkun. Il-Nazzjonalisti għatlhom bil-bidu, nejna qas biss kont miktub mal-Partit Nazzjonalista. Jiena rispondejt għal xismu għal-assajja ta' xismu, ninaqdu biex intajru l-dawl ħallelin bil-gvern. Dat was all. Il-fatt jiena l-ewwel xismu li għatina il-bandera tiegħi bandera Maltija u l-lider tiegħi l-kuxjenza. Ġifieri u niftakar x'ismu Bedingfield taċ kemm skandalizza ruħ. Jiġifieri qed partit u ma tagħmilx dak li għandek il-kap bajnejk magħluqa. Le, salutu għal duċe. Qed titfana l-baħar kuljum. Issa, però inti spiss qed tiġi kritikat mill-laburisti u jgħidu l-ispeċi int kważi tobodhom. Ejwa ta'. Emma tobot il-laburist individwali bħal. Le, ismani, ħanajdlek, le, ismani. Jiena nobod dak kollu jom jaħsara l-pajjiżi. Sewwa. Issa jekk inti tippersisti qed tara jiena hekk nara xi ħadd qed isawwat mara u ngħidlu le sieħbi, jkompli jsawwadha, x'nagħmel inħobbu? Jiena qed nifhmu l-punt tiegħek. Dan għandhom l-affarijiet ċari, jiena meta ngħid il-Partit Laburista sirt nobodu. Ma nistax nagħmel mod ieħor, għaliex? Għax il-Partit Laburista m'għadux partit, il-Partit Laburista sar għaqda kriminali, ġifieri dan huwa fatt. Dan m'hemmx fiex tmerija, dan mhux qed ngħidu jiena, dan qed jgħidu nies bħal Evarist Bartolomeu, bħal Sant, bħal x'kien jisimha dik li telqet Marlin. Illum kull min kien li ħor Kamilleri, daw li kienu naqra nasom fuq issa minn għandu l-gazzu għati għadhom ċari. U min huwa ngħidlu jiena
Imnejjek. Dejjem jipprova jżaħħan bħal Sant u bħal Varis Bartolo, daw ma nies bla sinsla. Li daw jafu l-verità, tant jafu għal-verità li qed jippruvaw jgħidu x'in il-verità, imma m'għandhomx il-bajt. Nista' ngħid bajt hawn? Tista. Daw m'għandhomx il-bajt jgħidu isma' il-Partit Laburista mara l-ommu. M'għandhomx il-gazz jgħidu. Qed jgħidu ħafna diskors hekk. Għax huma jaħsbu li kulħadd daw in-nies li huma jaħsbu li huma Allat. Li l-elettorat huma kollha nies intelligenti bħalhom. Allura tajt biċċa kelma jifmuk. Le qalb ta' qalbi Sur Varist. Li bħalli mill-kamera di li minn. Mela, ħanek Sur Varist u Sur Sant. Għax hekk nirraġuna. Mela għadu ħafna affarijiet hekk x'jismu. Kull ma tagħmlu tinkazzaw nies bħali. Għaliex? Għax għalija nies bħalkom huma l-ar tal-ar. Għax intom tafu. U intkom mandkom ebda interess ħlief li intom iffissati f'ideoloġija li l-lum ma tix teżisti. Ma tistax, fimt, ġifir dawn huma nies li ħaduha kontra l-Knisja, ħaduha kontra reliġjon u kienu xellugin u kienu jmorru Kuba għax aħna kontra l-establishment, kontra dogmi, u huma dommatiċi. U establishment dawk l-affarijiet kollha li ġildu kontrihom. Imsiken, u ngħidlhom imsiken. Intom, hekk qed taħsbu li intom, jiena nibkikom illum. Wasaltu tal-età tiegħi. U tħares lura warajk. U fl-opinjoni tiegħi l-falliment m'hemmx. Tajt x'għamilt, bejlek. Għax jiena meta nħares lura ma rax fallimenti, għamilt żbaljieta. Lallu għasnu għoddom biex maħniex. Imma jiena meta nħares lura u ngħid l-ostra votajt favur Konrad Mizzi. Il-Ostra, kont ngħid kontra Defni, il-Ostra, defendejt il-korruzzjoni. Hekk se titilqu minn dinja, dal-vojt. Taqbel mi eżempju li Evarist Bartolo da kien 40 sena fil-Parlament. Evarist Bartolo. Dejjem vota da mal-gvern. Evarist Bartolo issa tisir mela jilaba tal-qaddis. Evarist Bartolo niftakru meta kien ikissru l-Kurja, meta kienu jisawtu n-nies waqt il-meetings, sempliċement għax nazzjonalisti. Għax huma li mħabba tal-proxbu sem tasal. Kif tajdlu nazzjonalist, da, spiċċa taksar id-demoni, ma la tista' tobodu. Fimt? Daw iduru għalija, għax jiena nobot il-Partit Laburista. Jiena nobot min jibqa' jippersist ba' neħmaluqa li ma jibqa' jrid jifhem l-ħsara kbira li qed issir il-pajjiż. Meta ngħid ħsara kbira qed ngħid ħsara irreparabbli. Jiena ngħid li tista' twassal għall-isfaxxament tal-pajjiż kif sejrin dal-aħħar qed nara fuq it-Tunezija. L-ikbar problema taf is-South Africa. Daw żewġ pajjiżi qed jisfaxxaw. Taf x'inhi il-problema? Il-korruzzjoni. Unchecked, kwaħt jagħmel li jrid. Ġifieri, jiena nista' nħobb nies li waslu l-pajjiżi fil-grey listing. Jien nista' nħobb nies li joqtlu għak ma taqbilx magħhom. Nista' nħobb nies li joħdulek programm waqfulek il-programm għax ma taqbilx magħhom. Jien nista' nħobb daw in-nies. Jien nista' nħobb nies li għamlu x'għamlu dejjem qatt m'għamlu għall-poplu, għamlu għall-interess tagħhom u tagħhom biss. Ġifieri anke meta taw ir-rights lil-gay, ma tawhomx għax ħobbu l-gay, le tawhomlu għax hemm ħafna voti. Mala, le fil-fatt. Allora tista' tħodha bi kbira li jiena ngħid, ejjew skulli nobodhom dal-affarijiet. Minn qalbi nobodhom, u hekk ma tobodhomx ma tkunx Malti. Fimni, il-pajjiż titħobbu billi tobod la dewwa tiegħu. Naħseb jienux. Ġifieri issa meruni. Meta jkollok xi ħadd bħal Sanjo Navarra, kull min jiftaħ raħat għal-oki. Come on, u żommu miegħek. Come on, ismani, di mhux kwestjoni ta' politika, għax intom in-nazzjonalisti għax hekk, għax intom m'iniex nazzjonalisti, ma qas nista' nkun qatt nazzjonalisti. Ngħid il-verità, nippreferi nazzjonalisti. Bil-ħsara kollha li għamlu li anke li ġifieri li għamlu ħafna sala personali ġifieri kelli kwestjonijiet kbar, però għamlu li affarijiet tajbin ukoll jgħidu kif inhi. Però ifhimni, kieku kelli nispera li jismani jew x'ismu Sanjo Navarra, ħalli kwotani, ma jiena nqis jekk tara l-affarijiet, jekk in-nazzjonalisti huma statesmen. Dejjem hekk kienu. In-nazzjonalisti kellek il-Borġ Olivier, kellek il-Fenek Adami, bid-difetti kollha tagħhom huwa ġana ħadd imma daw statesmen, daw indipendenza, u mhux indipendenza mbażbra kif jgħidu, indipendenza li setgħu jġibu dak iż-żmien, għal ma kinux jaġlu. Għax l-għaġla
Naraw xieġib, issa ġabet minna li ġi fuq il-kannabis, u ħadd ma jafx x'inhu jiġri. Dik iġib l-ħaġla, tħanna fliw, u ma xamlu għal-pajis b'dawla xar snin. Għad kien ħażin il-pajis, niftakarni fi żmien Mintoff pereżempju, sewwa, fi żmien Mintoff Karmenu Pipsos, nagħmlu l-monument il-Manu Bonnici. Il-pajis kien misbla dak iż-żmien l-istess. Jiena niftakar, ħanajlek għaliex l-affarijiet narawhom hekk. Jiena niftakar, meta saret l-indipendenza, ħantik eżempju wieħed, Buġibba. Buġibba jekk tara l-Buġibba ta' żmien in-nazzjonalisti tas-60s. Mela vilel, condos bil-swimming pool ta' klassi, taraw il-laboristi, x'inhi Buġibba llum? Da maqjel. Buġibba kellha tkun. Għaliex? Dak kienu jridu jiġu Butlins, issa Butlins qed kumpanija kbira Malta ġifieri tat-turiżmu, imma dak kienu cheap tourism. L-importanti. Il-Gvern Nazzjonalista kien għallhom le, Borġilu għallhom le. Għax daw, kien hemm programm jismu Never Mind the Quality Feel the Wit. Ġifieri ma importanti mhux il-kwalità laqwa li hemm ħafna. U dik il-mentalità tal-Partit Laburista. Il-Partit Laburista dejjem ħadem jiddispjaċini ngħid sewwa, mela allura dawn huma wannabes. Daw jaraw il-nazzjonalisti jkunu bħalhom u tidher ċara għax il-nazzjonalisti ħafna sinjuri magħhom, allura sraq kemm tiflaħ ħalli nsiru sinjuri bħalhom biex issa tfal jitkellmu bl-Ingliż bħal tan-nazzjonalisti bil-ħwejjeġ tad-ditta bħal nazzjonalisti sewwa. Imma fil-feta xorta tkun internament. Imma jekk lawn poġġeħ palazz ma jsirx re, il-palazz isir ċirku. Issa ħanżidlek naqra domanda ma' dilli għadek kifet. Jien kwetak il-fat li għal-menu naraħħa anka ċertu nies, il-Partit Nazzjonalista jaħseb li forsi jekk isir bħal Labour jista' jieħu l-elezzjoni. Ħanajdlek. U donnu mawx. Mela, issa ħandawru l-kanuni fuq il-Partit Nazzjonalista, mela, il-problema mhijiex il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista. Il-problema hi il-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista daw jirrappreżentaw il-Maltin. Flimkien, daw jirrappreżentaw il-poplu Malti. U jekk teżaminhom sew, tinduna li s-sitwazzjoni li qegħdin fiha llum hija the natural kif naqbad ngħid, l-sitwazzjoni naturali ma stajniex inkunu f'sitwazzjoni mod ieħor ħana b'dal pajjiż. Le, ħanajlek għaliex. Le, tiġrix, għax irridu nispjegawha għaliex. Għaliex qed ngħid jiena il-pajjiż ma jisir, ħanajlek għaliex. Għax inti għandek maġġoranza kbira ta' mbeċilli. Huwa fatt. Huwa fatt, ġifieri ma għadux indur mal-lewta. Mhux tara. Ejja ngħidu ta' nies li ma jaħsbux biss li dawn huma jekk da qed jiekol jiġi jitnek mill-bqija għalih 16 jew rebaj. Għalih da mhux metovi ma jeżistix jew għalihom huma l-ħajja hija dik ċatta laqwa li forsi flaxija nara xi koxxa għax ikun hemm Love Island. U ma importanix li hu li di qed jaraw xi ħaġa biex jagħmlu bħala, u mbagħad meta tiġi t-tifla tqila mill-iskola noqgħodhom ħafna ħaġeb sewwa. Anyway, mela għandek biċċa kbira huma dak li huma li kejterja għalihom il-Partit Laburista. Sa daw peress li huma ħafna minnhom ma jkollhomx identità personali, mela daw l-għaxqa tagħhom mhux l-għaxqa tagħhom jisbu s-saħħa fl-għaqda. Mela allura daw ma jitraduh qatt il-partit, daw jalqu għajnejhom. U dina tara anke mir-reliġjonijiet ġifieri, x'in ir-reliġjoni hija mod kif tħossok li xi ħadd. Għaliex hemm l-għaqda flimkien, fil-fatt innutom, kollha jitkellmu l-għaqda, l-importanti li l-għaqda. Żgur mela x'inhu, għax anke meta nsiru MPs, xorta nibqgħu inħossuna minn ġewwa li hemm xi ħaġa nieqsa. Għajdu li klassista, għajdu li tistajna għana mill-belt minn naħa tal-Mandraċ, ġifieri, nissiri miż-żejtun, għandu kien skarpan, ġifieri ma m'għandniex ġej xi baruni. Imma jiena nħoss nanalizza l-affarijiet, ġifieri. Ġifieri mhux qed ngħid tajjeb jew ħażin, għax di oħra, għax meta tajt għax dawk huma hekk tajt bil-għadiet, le mhux qed ngħidlek, kien qed ngħid, isma' dawn huma l-fatti. Tajbin u ħżiena ma nidħolx fiha. Imma dawn huma l-fatti. Il-fatti huma li l-Partit Laburista jirrappreżenta the basic tal-xismu. U għalhekk b'saħħtu. Għax in-nies tiegħu they don't question. In-nies tiegħu
Normalment jikkejtarja għal nies li għaddu ħajjithom jiddubbaw, nakkwistaw. Anka meta jsiru ministri jibqa' b'dik il-mentalità, bil-mentalità li l-gvern joħoħsibek, li inti laqwa li l-gvern itik, li se takkwista, laqwa li żidni li bat li ċekk, fimt, ġifieri daw jieħdu gost ikunu dipendenti. L-istess nies li morru knisja jitolbu daw, u notom, l-aġeb li kienu għamlu fl-internet, għaliex? Daw kienu nies tal-knisja. Għax minn toflu għal-banħġa li għamil, kissa dik knisja, u għandis taħħa, għax għakridom nies li morru qoddim statwa u jitolbuha biex tamilla, mandom mux innaf, għandu problema għaddar jara kif se jsolvi, qoddim Sant'Antonino jgħidlu xismu. U daw kien nies marru jiġru wara l-Partit Laburista. Mux għatnajt li memx minnom fil-Partit Nazjonalista, skulli jem, mela xinu. Imma il-problema il-bicċa xoli, huma kwestja ta' percentaġġi. Fil-Partit Nazzjonalista għandek ħafna inqas minn dan nies. U għalhekk huwa sfaxxat il-Partit Nazzjonalista llum, għaliex? Għax il-Partit Nazzjonalista dejjem kien magħmul minn individwalisti, minn nies li ta' ċerta intelligenza, sewwa, li dejjem ħasbu b'moħħhom. Allura mhux għax għalhekk dak naqbel miegħu. Il-Labor pereżempju, illum naħseb jiena jistħu jgħidu li votaw favur Konrad Mizzi. Kienu jafu dak iż-żmien x'qed jagħmlu ma kinux jafu. Mhux komdi bis-sitwazzjoni, ma jafux jagħmlu mod ieħor, għax dawn m'għandhomx identità tagħhom personali, ara kemm hemm minnhom jippretendu għax jilbsu ħwejjeġ. Dawn m'għandhomx identità dan nies. Dawn l-identità ġabuha biss mill-partit. Jekk joħorġu mill-partit, jekk jispiċċa l-partit għada, dawn jiġu nobodies. Ma jafux ikunu mod ieħor. Ma jafux, għax il-partit jagħmlhom xi ħaġa, l-bqija xejn, they're ghosts, ma jiswew xejn. Il-nazzjonalisti nazzjonalisti dejjem kienu nies. Iżda mhux qed ngħid tajjeb aħjar, għax ma rridx dejjem attira nies. Dak li kienu jgħidulhom is-sinjuri. Niftakarhom il-Labor jgħidu li dak il-partit tas-sinjuri, u s-sinjuri min huma? S-sinjuri ma dak in-nies. Li da jekk irid villa, jagħmel business, jgħal flus u jixtri villa. Sawa, issa ma rridx nidħol it-tajb u l-ħażin, nies bħal daw diffiċli konvinċihom. Mhux bħal massa, l-massa faċli tikkonvinċiha, nies bħal daw titbażwar biex tikkonvinċihom. Issa, is-sitwazzjoni li qegħdin fil-pajjiż hija dik, għalhekk qed ngħid mhux kwistjoni tal-Labor u Nazzjonalisti, għaliex? Għax għandek condensation ta' żewġ karattri maġġuri tal-poplu. Għandek il-massa li timxi bajnija magħluqa bħan-nax ta' bendu. Bħan għandek l-oħrajn li daw they query for everything. Il-problema li daw in-nies għandhom id-difett li ipoġġu raġunamenti tagħhom qabel il-ġid tal-pajjiż. X'jiġifieri? Għax il-nazzjonalisti m'għandhomx joffru, vera m'għandhomx joffru. Ma nivvutax, ma tafx ġifieri ma tivvutax. Ġifieri qed tagħti vot lill-imbeċilli, qed tagħti vot il-kriminali. Dak li tfisser li ma tivvutax, m'hemmx biex titfixkel, mela allura x'aħna nagħmlu? Aħna qed nipperpetwaw għax illum jiena nemmen li m'għadux dik il-maġġoranza l-Labor. Jena il-maġġoranza mhux tilefa li kellu nies jirdu bil-forsi jiddeċidu għal partiti għal ieħor, jiena għalhekk li jitlef l-elezzjoni hands down. Żgur, m'għandix dubju, imma l-problema hi li ħafna minn dawk li kif naqbad ngħidlhom jiena li normalment dawk jibqgħu jaħdu distanz ta' mnieħrek biex tinkil wiċċek biex ma ngħidx mela allura minn għalihom li tpuxxaw in-nazzjonalisti li veru imma min se jbati. L-ewwel wieħed int għaliex terġa' tispiċċa bi klikka kriminali. U jien ngħid aħjar partit imkisser u farrak u mbeċilli fil-gvern sewwa għax sabbat ngħid għajku tpoġġih f'postu milli dat tip ta' nies li hemm bħalissa daw tal-biża'. Again, how could this happen to the Labour Party? For a very simple reason, il-Partit Laburista dejjem kien partit tal-bully. Il-policy, his action dejjem kienet ta' bully. Dejjem hekk għamel, dejjem bil-fatt laqwa li gdejla qatt kellhom kien Mintoff. Jiena Mintoff għandi ċerta ammirazzjoni li sewwa. Da għamel affarijiet li. Imma jiena l-fatt li kien bully ma niżlux għasak jagħmel ġid. Xejn. Għax jiena minnu bully
Jiena hekk kien agħtiw pereżempju għax meta taqra l-Bibja nidun Alla huwa bully. Jo tagħmel ngħidlek jien inkella għandna nbatlek l-infern. Sawa, mela allura issa x'ġara li nkompli din l-istorja importanti li ngħidu wkoll. X'ġara sakemm kien għad baqa' ftit leftovers ta' politiċi li trawmu taħt l-Ingliżi. Sawa, ir-rota waqgħet iddur, wasalna biex tħanna indipendenza tħanna fl-Ewropa. Għaxeret ngħid li l-Repubblika, imma ngħidu r-Repubblika ndaħluha magħhom ġifieri, sewwa. Kif bdew jispiċċaw dawk in-nies? Il-Parlament intela bl-imbarazz. Homegrown rubbish. Qatt ma niftakar Parlament kif għandna llum. Issa t-traċedja jedi. Il-level tal-biża. Il-traċedja jedi. Min fejn ġejjin daw in-nies li hemm fil-Parlament bħalissa? Mill-Università. Ġifieri aħna l-Università dak qed tipproduċi. Jo hemm xi nies oħranax li huma tajbin. Qed jitilqu. Minnu tajjeb qed jitla' ovvja x'qed jiġri. Imma allura mhux qed nindunaw li qed nikkommettu suwiċidju nazzjonali. Ovvjament, diki. Issa, fil-bidu wkoll semmejt inti kellek il-programm li tista' tgħid kien isegwih kulħadd fuq ix-xandir nazzjonali. Dan ovvjament naħħa ħabba twemmin politiku fost l-oħrajn. Illum il-ġurnata. Ħabba opinjoni iktar mill-twemmin għax m'għandix twemmin politiku. Illum il-ġurnata però inti kif taraħ ix-xandir nazzjonali? Hawn verament libertà tal-espressjoni jew? Le, ara l-ewwel nett qatlu. Ħankun onest, jiena llum ma għadni nara xejn. Għaliex, ħanalek meta tikber tibda tara ħafna affarijiet banali. Sewwa, jiena llum nippreferi nitfgħu fuq YouTube u jekk ikollok ftit tara storja ta' crime, tara, jekk ikollok ftit jien naf tisma' x'inhu jiġri t-Tunezija jew x'inhu jiġri South Africa ssibha wkoll. U jekk tissib xi teorija fuq jien naf u l-Anunnaki ssibha wkoll, you know. Biss ovvju x'għamlu jiena niftakar il-PBS fl-80s bis-soldati mal-bib. Issa daw peress li aħna qegħdin taħt l-Ewropa. Il-vantaġġ li qegħdin taħt l-Ewropa li kieku pereżempju m'aħniex taħt l-Ewropa jiena waħed minn dawk li mejjed pereżempju. Jo torturat jew nkella mwerwer. Fimt, ma niftaħx ħalqi. Sewwa, ma ħabba l-Ewropa ma nistgħux nagħmlu hekk. Allura x'għamilna? Sibna the other system. Sewwa, killing with kindness. Allura x'għamilna ġifieri ħloqna qed neħħejna programmi bħal ma kien ta' Piazza Pardi, Xarabank, li jiena kont wieħed minn dawk li mort fuq il-programm u kritikajtu. Anka mill-darba. Fuq il-programm. U jingħad kif għadt il-kelma d-dil-axħar darba l-istudenti. U bat jistidid il-ġimata wara reġa. Għax realizza li kelli ċertu tip ta' raġun. Imma kienu programmi li għalmenu qed joħolqu diskussjoni. Tal-gvern, ovvja li m'hemmx diskussjoni, il-Prim Ministru ma jitkellem ma ħadd ħlib maġilu bondi. Jiftamu qabel sa jgħidlu, sewwa. Il-Ministri jgħidulek jiena naqbel mal-Prim Ministru nkella jgħidulek ara se ngħid il-lejla fil-Parlament. M'għandhomx ħila, ovvja li m'għandhomx ħila jabdu diskussjoni ma' ġurnalist, m'għandhomx ħila, privat meta ġew ikkonfrontati minn ġurnalisti ta' veru bħalma kienu tal-BBC u hekk jiġifieri. Niftakar wieħed minnhom kien. Għandek fil-veru. Kienu ġabu, niftakar kienu ġabu klip, x'kien jismu dak bħalissa? Sweeney? Anyway, dak kien għamel x'ismu da Sweeney fuq il-Scientology. U dis-Scientology qed tajt kriminali bħal Labor, l-istess eżatt, l-istess. Ħafna ħabi, ħafna manuvrar, manipular, dat tip. Laħem minnhom qabżitlu. Ma nafx kemm il-darba ġabuh il-klip biex juru li dar raġel mhuwiex ġurnalista, jefis dar ġurnalist magħruf mad-dinja għax dik imbagħad id-daħma tagħta. Li ngħidu affarijiet ja ħasra. Bħal meta ħriġna bis-slogan l-aqwa fid-dinja jew l-ewwel fl-aqwa fid-dinja. Come on, daw qatt ħarġu minn Malta. Daw qatt marru mqarjin nafsa sqallija, ħajaraw xemm sqallija. Kemm aħna ridikoli. Min jgħidha l-affarijiet ma nafdaħ b'xejn. U mbagħad il-Labor għandhom ora, joffrulek id-dinja, joffru d-dinja perfetta. Kull min joffra dinja perfetta, dejjem spiċċa batek l-infern. Il-komuniżmu, il-faxxiżmu, daw kollha spiċċaw. Kollha. Jiena dal-aħħar smajt wieħed jitkellem qal inti ma tridx gvern perfett, inti trid gvern tajjeb.
Gvern tajjeb bid-difetti b'kollox tiegħu. Issa u għalhekk jiena nemmen li fimni nazzjonalisti għandhom bżonn jaraw se jagħmlu. Għax ma jistax jibqgħu sejrin hekk, ġifieri. Imma jiena ngħid m'għandniex għalfejn nitabbew bil-problema tan-nazzjonalisti, aħna għandna bżonn naħseb jien. Neħelsu minn Labour. Nitabbew bl-imbarazz li għandna nazzjonalisti. Li daw twerżaq tnej għax ma jafux jimxu. Ma jafux għax il-nazzjonalisti qatt ma kellhom power base bħal Labour. Il-nazzjonalisti dejjem telaw fil-gvern bitqanżieħa u normalment bis-saħħa tal-floaters. Sewwa, mela daw jafu li m'għandhomx. Il-nazzjonalisti l-kaġa li dejjem kellhom kienet il-biża mill-Labour. Sewwa, issa dik Joseph Muscat irnexxielu jeqreda. Billi xtara l-negozjanti, nafu kif. Però semmejt il-Joseph Muscat. Però jiena qed nintaqgħu wkoll ma' ħafna nies. Jgħidulek b'xi mod jew ieħor ma' Joseph Muscat kont taħdem. Issa ma' Bela u t-tim li għandu madwaru. Kważi impossibbli. Anke l-ċertu laburisti. Bela ma jista' jaħdem, Bela ma jistax jaħdem. Bela jiena vera jiddispjaċini għalih jien. Laqqas xejn ma jiddispjaċini għalih, anzi iktar ma jġullu aktar aħjar, ma jiddispjaċini xejn. Għax u jaf. Jaf li jiena jbinem li jaf. Jaf li huwa naf u toqba biex ma joħroġ l-ilma. Allora da se noqgħod nagħmlu miskejn għax qed tuġawidu. Taf. Solvija l-problema hu. Da jaf xem. Da hu jaf li qiegħed hemm biex jaħbi il-ħmiċ enormi li hemm wara Joseph Muscat, jaf. Da jaf. Ġifri jekk u fil-fatt jekk hawn xaħat li jobgħod il-Labour Party iktar minni, naħseb li huwa Bela. Għax da iktar mhux jdum. Jinnaf. Taħbel problema. Għalek xinu jagħmel il-Bela u l-Labour Party. Da għandhom idhom qed tikkankra. Sewwa, x'qed jagħmlu? Flok imorru jgħidu smaħija għandna bżonn jola amputawha. Le, jieħdu l-Panadols. U kemm seddum tieħu l-Panadols? Le, fl-aħħar tispiċċa mbagħad. Sewwa, jiġifieri da hekk hemm xi ħadd qed jagħmel ħsara kbira u ma Bela ma tistax taħdem għax Bela. Dak ma jistax jieħu deċiżjonijiet. Bela qiegħed hemm sempliċement biex jaħbi il-ħobb ta' Joseph Muscat. Ek u xejn iżjed fil-fatt innota hu. Il-kummissarju għandna għandu xu. Kollox wieqaf, ħallu l-istituzzjonijiet jaħdmu. Ħafna diskors vojt, ħafna paroli vojt li ma jfisser assolutament ġej. U din qal għaliha il-Labour dejjem kien kellu bully, anka kif jipproġetta ruħu ta' bully. Jaddimu fuq kulħadd, ġifieri jekk ngħid biċċa kelma kontrihom tarhom ħerġin artikli fuq jgħajruni, jiena niftakar meta ħriġ naqra l-politika, il-ostra. X'ma qalux fuqi. Kienu qabdu miegħi fuq il-kwestjoni tal-abort. Dak iż-żmien ġifieri nġibu għal jirrid l-abort daw in-nies. Mara U biex ngħidlek wara, jiena ġifieri spiċċajt ġifieri bla programm, ħabba l-kwestjoni ta' Zone All Point biex imbagħad sentej wara u 3 snin wara nisma' dak il-buffo li ieħor ta' Bedingfield. Jgħid l-istess affarijiet li kontatt jien dak iż-żmien. Borbla. Sewwa għax hekk l-affari. Sewwa, għaliex dawn huma nies mezza kalzetta. Dawn huma nies ma jiswewx Karlin. Daw jeżistu u għandhom il-poter sempliċement għax hemm partit bully li jissapportihom. Dispjaċini ħodu għalikom kemm tridu, imma jiena jiġi ħadd. Mhux jgħid li inti imbeċil, inti ignorant u inti għaj l-isma saħħajlek għal xettajt iċċuċati. U jtieni lista. Mu nagħmlu nofsien iddiskutu u naraw minn għandu raġun. Jiena ma niddejjax mill-argumenti. Jiena sempliċement però mhux tajli għax inti ignorant kollok. Dak it-tfal jagħmlu hekk jiġifieri. Jiena għajdli, jew xi stanjona barra jiġi minn għalih li sejwer wirni ġabni fuq il-wan. Jien m'għandix minn xiex nibżejna li ngħidu pubblikament hu. Sewwa ġifieri m'għandix għalfejn inkwieta. Issa biex nerġgħu mmorru daqsxejn lura fuq il-Partit Nazzjonalista. Ħafna nies da mhux jaraw kif qed tgħid inti kważi jisu qaset jeżisti. Voldri hemm issues li hawn jien nemmen eluf ta' nies li ddejqu bihom fosthom estremiżmu mhux liberali tal-libertinaġġ assolut. U l-Partit Nazzjonalista tibqa' kwiet. Għax qed jibża donnu li ħajitlef xi voti.
Il-Partit Nazzjonalista. Li daw fl-aħħar mill-aħħar dejjem ħajvutaw il-Labor. Ħanajdlek, jiena l-Partit Nazzjonalista meta dak il-żmien ftit żmien li kont naqra magħhom. Ippruvajt norjhom it-triq. U kien hemm momenti meta kont nisma' l-Sajmin jitkellem waqt xi mieti kien li dattilu filgħodu. Imma daw idu jifmuha. Inti ma tistax titla' fir-ring ma' boxer, tiġet ma' boxer. Sewwa. U jiena toqgħod iddoqlu l-kitarra biex minn għalik se terbaħlu. Min tista' terbaħlu bekk hu. Jekk qed tiġilet ma' boxer, trid tara l-istrateġija tiegħu ta' boxer u tiġilet miegħu bħala boxer. Ġifieri, inutli noqogħdu nagħmluha tal-gudi-gudi, inutli nibqgħu fuq il-ħajt isna ħanti damti li maħniex kapaċi neħdu deċiżjoni ta' policy, pereżempju fuq il-kaċċa. Fuq xejn. Fuq il-kaċċa, għax inkella vetta fil-boti tal-kaċċaturi. Hekk titla fil-boti tal-kaċċaturi għandek l-ambjentalisti. Jekk mhux se tħu stand, tajt jiena qiegħataw. Min se jafdak? Min se jebnek? Terġa' biex taxxa huma m'għandhomx jismu tajjeb u PR tajjeb m'għandhomx. Le, m'għandhomx xejn. Kellhom tax kien hemm meta kellhom żmien żammet muru hekk. Kellhom ħafna ma again meta kienu mafġin, meta kienu taħt is-saqaj, meta kien hawn il-biża' u t-terrur. Dak iż-żmien iva kienu organizzati. Iva. Illum kif għadlek hu li ġara lil pajjiż jiena ngħid il-pajjiż ma kienx lest biex jigverna lilhom nifsu finalment. Jien hekk naħseb. U samna bdaw iż-żewġ gruppi kbar, waħda blind faith jgħid il-leader naqbel miegħu, l-oħra neżamina kull kelma li jgħid x'ismu u kulħadd jippretendi. ċoe, daw jieħdu l-tijom, daw qed jippretendu il-perfezzjoni. Il-perfezzjoni qalb ta' qalbi qatt mhux assiba, jekk se tiżżewweġ mara, ara biss taħseb li se tkun tajba f'kollox li se ssib xi ħaġa żgur se ssib mhux waħda, ħafna kemm se ssib fik. Mela allura jew inkella rdu naraw se nagħmlu biex insibu partit ieħor. Imma milli qed nara jien ma tantx impressjonawni. Diffiċli isma' ma tistax tajb pinġuta. Ismani, kieku kellek parti b'naqra karizma. Jien ngħid it wouldn't take much, għax jiena ngħid kieku ma nafx ta' kien hemm partit żgħir itella tlieta. Żgur jinbedel kollox. Jaqtalhom saqgħu minn taħthom it-tnejn li huma. U li jien ngħid li jekk għandna bżonn aħna għandna bżonn partit żgħir b'saħħtu biżżejjed li tella mqar tlieta biex jaqta' saqaj il-partit il-kbar it-tnejn. Għax in-nazzjonalisti diġà qed jidhru li spiċċuti. Il-Partit Laburista ma jidir spiċċut, imma ħafna iktar minawwar mill-Partit Nazzjonalista u ħafna iktar b'sitwazzjoni ta' diżastru mill-Partit Nazzjonalista, ġifieri. Żgur, ma il-flus. Dik li hemm, imma il-Partit Laburista għasad jeżisti. Għax il-Nazzjonalista għadhom jaħsbu imma reġiġjos patriada tot, imma l-Labor x'qed jgħidu, imma s-soċjaliżmu għadu jgħod. Għax jina niftakarni, Buli Merini, jina darba mort, kont sena mal-program mal-One, kien jismu mifruda bil-fidi kiet l-istorja parallela tal-Kavallir ta' San Ġwan u l-Imperu Ottoman. U konna ġibna l-fondi u sanamlu dan, mbagħad inqalad il-kwestjoni, mbagħad għalija x'jismu Mikallafa, Jason, għalli tifimma u ma nistawx namlu għatli, nifimma għatlu n-nizziħdu għosti għaram n-nizziħdu. Għatlu ma da soċjalizmu, għallu soċjalizmu, għaddu xeżisti. Issa għaktajt mux veru int kiddib. Ma kiexem xieda maħna, sawa. Imma deret tajba fuq, u għaxu kelli bez bil-lipsajek, bil-gravata pulit, isu nazjonalist. Daw għandhom għax dik il-sabi għad disastru tal-Labor. Li daw għandhom xewqa kbira li jkunu bħal nazjonalisti. U għerdexxilu waslu hemm. Waslu li jkunu bħal nazjonalisti, ħbib tan negozjanti, jaraw l-interess, flus, waslu ġifiri da li ġara aħna li għanna l-Partit Nazzjonalista li zvojta għalix, għax l-intellettuali jazaminawlu kull it-tfal jagħmel. U ħadlu postu l-Partit Laburista li ma baqax partit tal-ħaddim, barrobiet, imlina barranin. Malta għatma kienet situazzjoni għar minn di żgur. Le, bla jibda dubju. Fil-fatt, semmejt il-barranin, il-Ministru Klajt Caruana li tubifer liħ għal-menu
kultant jgħid xi problema. Jiena l-uniku laburist li għandi ħarira stima leħ. Darba kelli għal-fern, l-lum jista' jinsija, jiddispjaċini. Però jiter li għal-kemm jgħid mhux jagħtwa laqqas għax Volder da għandu l-Ministri taħdeh. Jekk hu jgħid naqsu il-ħela daw iżidu jelu jdaħlu iktar konsulenti vodi fil-vetaj lablab jgħid li hemm il-problema ma ħadd ma jagħti kasu dak li qed jiġri. Għax fil-fatt anke d-deficit sploda Volderi billa kontroll. Tiftaħ konna niftaħru li għandna surplus. Volderi. U ma noqgħodux iwallu fil-COVID ta'. Le, sal-affarijiet. Għamlet effett. Xogħol. Ġewwa keda Volderi issa ħarab kollox minn taħt idejhom. U qal li sa 2040 jekk ħanibqgħu sejrin hekk ħajkun out minn 100,000. Jiena dejjem inżid biċċa da s-sena l-oħra u dija statistika tal-NSO m'iniex nivvinta ħajjen. Saru 44,000 kuntratt ta' kirjiet. Jekk toħodhom daw b'5 minn nies biss, issa nafu ġieli jkun hemm 40, ja 5 konservattiv ħafna ġemm ħafna iktar. Da diġà hemm 250,000 barrani. Inna 70,000. Volderi naħseb minn 100,000 jien diġà qegħdin, Volderi llum naħseb fit-2040. Taħseb li jekk ħanibqgħu b'din l-ekonomija ta' cheap labor flok inġibu xogħol ta' kwalità u nies ta' kwalità. Il-pajjiż ma jiflaħx iktar dan. Ismani, din hija l-istess storja ta' żmien il-Lorisant, ta' żmien il-Labor, ta' Buġibba. L-istess storja ta' Buġibba. Buġibba għandha tkun il-monument u għandu jkun il-ktieb li naqraw l-istorja ta' Malta fuqu. Nħarsu lejn Buġibba u nifhmu kollox. Mela kellek in-nazzjonalisti fis-sittinijiet li qalu aħna rridu turismu ta' klassi. Idel għal-Labor għal lejja ġib il-luf ħammexxu. Korruzzjoni, bini bladdoċ. Hemm flettijiet hemmhekk ta' fiktar naħseb minni. Hemm flettijiet li u jiena nafu kien nafu kont inkellmu ħabib tiegħi. Kien draftsman, kien jaħdem ma' kumpanija li għalli ġiel il-toroq il-toroq jinbidlu fil-ħodu ta' plaġija. U tinduna għax hemm ċertu djar pereżempju, id-dar tagħha naħta wara tad-dar tiġi fuq il-mej fuq it-triq. Għaliex? Għax inbidel kollox hu. Ġifieri ħanajdlek, dispeċini ngħidhom da affarijiet, ma jiddispeċinix, le ma jiddispeċinix għax hemm bżonn xatt jibda jgħidhom, għax il-Partit Nazzjonalista mhux qed jgħidhom. Għax kulħadd jibda minn den. Imma il-Labor huma amateurs hu. Mhux talli amateurs, talli amateurs with a very huge chip on their shoulder. B'xewqa kbira li jkunu nazzjonalisti, li jkunu bħal nazzjonalisti. You know, inkazzati għax ma ġobux indipendenza, inkazzati għax il-nazzjonalisti daħlunna fl-Ewropa, għal mbagħad inventa l-istorja li keċċejna l-Ingliżi, mu veru xejn. L-Ingliżi kienu suppost u xi tlest il-qabel. Mu veru xejn, din hija ħrafa pereżempju, dik oħra, il-Labour Party jekk huwa reliġjon bil-mitoloġija, bil-qaddisin u bis-Salvatur u nixallu x-xema, reliġjon. Inti rrid ikollok reliġjon, erġa' nisbiġġa bħażmi l-kavallieri, biġa bħażmi l-kavallieri, bir-reliġjon tmexxi l-gvern. Biċċana bil-grammassi jagħmel il-Madonna jrid. Vera, bil-siera. Sirna l-aqwa business li għandna huwa il-piraterija. Għax let's face it, il-daw il-kontratturi pirati tgħidilhom, sax tgħidilhom mod ieħor. Le, biċċiet minnhom bla dubju. Anke daw li jġibu nies mill-Bangladesh, daw traffickers tgħidilhom. Erġajna aħna l-Labor Party ta' pal-pajis 300 sena lura bizmin il-kavallieri mingħajr il-gosti tal-kavallieri. Użgurax, għasal menu kultura. Mingħajr il-gosti u l-kultura tal-kavallieri. Ġifieri ara xeħsara kbira, id-disbeġini guys ngħidhom dal-affarijiet, imma l-Labor Party huwa periklu għall-pajjiż. Alla ħares jaħseb jerġa' hemm ċans li jerġa' jitlaq. Laki li jiena għandi 71 sena, ġifieri l-passat tiegħi, imma id-disbeġini għal dawk li telgħin. U jinkwetak ukoll ħanżid daqsxejn fuq di. Għaw mijiet ta' nies jekk mhux eluf qed jitilqu mill-pajjiż. Anke t'età kbira qabel konna ngħidu żagħżugħ jitlaq biex għax irid jibda ħajja ġdida. Però l-lum jien naf personali nies 40-50 sena. Qed jibbaħħu jitilqu. Ħanajdlek, aħna spiċċajna. Diġrat kien nsejt fejn eżatt hemm pajjiż fil-Pacific. Dak kienu sabu xi minerali u kulħadd jimmajnjaħu, kulħadd sar miljonarju ostra kulħadd. Dabda waħda spiċċa u spiċċa kulħadd kellu jitlaq. Ġifieri daħna il-Labor jara mhux tal-ponta ta' Mnieħru, il-Labor jara ħana nkun pastas sal-ponta ta' Zobbu. Għax sa fej interessa lilu. Għax għalhekk qed ngħid sal-ponta ta' Zobbu, sa fej jista' jaħxi.
sem jara mhux iżjed. Dispjaċini ngħidha di li huwa fatt. Għax kieku qed jara imqar jien naf 3 pulsier il-barra mill-Ponta ta' Zobbu, kieku ilu rinduna li diqbadna road of no return li hija slippery slope l-isfelu. Aħna spiċċajna. L-iskejjel straġi. Il-sim Malti, illum ħarġet. Iktar nies jitkellmu bl-Ingliż billi bil-Malti. Tajba wkoll neħħelu l-lingwa l-sin pajjiż se jibqalu. Anke l-Amerika li mhux il-sin tagħhom għamluha tagħhom. Għamlu slengu da saret m'għedux going jgħidu gona. Saret tagħhom. Aħna le, aħna għandna lingwa li tmur lura, taf kemm tmur lura l-lingwa tagħna. Aħna l-lingwa tagħna tmur lura. Sal-ewwel ċiviltajiet. Meta tnajlek tmur lura sa ur. Kieku mur jien ġifieri li kienet xi 3000 sena qabel Kristu. U ngħidilhom sabiħa x-xemx. Jgħidu li iva veru. Jifmuni. Għas-sabiħa baqgħet l-istess. U xemx baqgħet xamax. So aħna għandna lingwa li it goes back to the cradle of civilization. U qed nagħmlu minn kollox insmajt anke għandikom minn għalija waiver jew ir-right li jkun hemm li jitkellmu bil-Malti fl-Ewropa, pereżempju, fil-Kunsill fil-Ewropa. Xi ħaġa jekk smajt sew. Ma ġifieri daw in-nies li sa ftit ilu kienu jgħidu Malta l-ewwel qabel kollox inasab jiġi minn top bħalissa. Kieku mhux jobodhom bħal salvu 600 miljun darba iktar, hekk hawn x'għad jobodhom ikunu. ċert, jiena qed ngħidlhom l-affarijiet li kieku jgħidulhom minn top kieku jagħtaw illum. Jiena daqsxejn bħalu. Xej ma tantx l-xizmu l-kalmu tantx insomma. Imma sar minnu Malta l-ewwel qabel kollox. Issa sirna il-negozjant l-ewwel qabel kollox, l-oħrajn mos. Ejja ġibu l-bar, spiċċajna aħna pajjiż bla x'ismu bla għandna trades. Xej. Ħaġa li tkwetana ħafna hi li l-ikbar industrija li l-ar ħaġa li għamel u dal-gvernu li bena kollox fuq il-kostruzzjoni. Dak huwa l-ikbar difetta tal-gvern għaliex. Għax inti għandin niftakarajt li l-Obriguljoti fin-1972 fuq ir-radio. Meta gvern jibni kollox fuq il-kostruzzjoni, ġifieri gvern bla idejat. Għax inti l-kostruzzjoni dak il-ħin hija xi ddawwar il-flus. Imma mhux qed tiġi flus minn barra mhux hekk sewwa. Issa biex taxxa aħna fuq x'bnejna x'ismu. Aħna bnejnija fuq industrija li bla regolamentazzjoni il-kwalità tax-xogħol huwa diżastruż. Tal-biża'. Jena ma 20-30 sena oħra rridu nerġgħu waqgħu il-blokk u taġ tibnew. Imma allura ġifieri vera letteralment bnejna ċiviltà għaw xaqbat tajdla ċiviltà. Ma bnejna soċjetà, għax soċjetà bnejna soċjetà vera fuq it-tafal. Fuq ix-xejn, vera fuq ix-xejn. U sabiħa l-inkoxxenti mhux qed nindunaw. Issa f'daqqa waħda kollha sa bħal dak il-missier li qagħd jieħu gost jara l-Love Island u mbagħad tiġih bintu xi bomba. Allura hekk ma jistgħux jeħxew, ma jistgħux neħxejn ukoll. Mhux daqsi dawk. Sewwa, żgħiru bħal dak ir-raġel, bħal dak il-missier, sewwa li jgħid jara da meta. Żgur għax meta kien hemm xi ħadd bħal Salvu Malli jew oħrajn li ppruvaw jiftħulkom għajnejhom. Għattilhom marru l-emmin ta' mantikwati inti ignorant kollok x'hekk jgħidu. Imma. Mela, jew tern oħra li għadha kif saret issa hija fuq l-abort. Għalkemm hawn min qed jgħid li xort hemm logħba fiha l-dik, però kif nafu l-Gvern Laburista kien ħajdaħħal l-abort għal kollox u kull okkażjoni f'għoddi li sa 9 xhur m'hemmx kantonieri da tnejku bin-nies meta qalulhom li mhux vera dieħ l-abort, ġast huma qalulhom biex ngħinu lin-nisa li jkunu ħajmutu. Issa però saret jew ternu donna li qed jgħidu li issa ħadd tkun biss jekk il-mara tkun f'periklu tal- Li eżattament. Għal-voti biss saret din. Ħanajdlek. L-ewwel net li f'każ li mara tkun x'ismu titlef ħajjitha, biss dik kif kienet kif huma issa. Mhux jagħmel da ma nbidel xejn. Jien għandi suspett, dina ma nafx qala xi ħadd. Min għandi suspett li hemm connection kbira mal-grey list. Jiena naħseb it was a chip li laf il-gvern biex għax l-Ewropa nafuha.
favur l-abortu, favur Le, mhux 100%. hekk. Mela allura x'għamel da biex jiderħelu mal-Ewropa. Nagħmel anke l-Partnership for Peace. Don issa ħanridu nidħlu ġiex partit qed jaqblu u jista' jkun hemm xi ħaġa wkoll parti mill. Jiena ngħid this was ma nafx ta' forsi qed nimmaġina, ma naħseb li kienet ċippa u ntużat li issa il-gvern isma' jiena provajt ta' ma n-nies ma jridux, x'nagħmel? Ma nkunx demokratiku? Ġifieri jiena naħseb li dik kienet logħba. Bħalma għax dik id-diżastru tal-Partit Laburista li kull ma jagħmel huwa logħba. Huwa hija mossa strateġika biex jibqa' fil-gvern, biex jibqa' fil-poter, biex jibqa' jitnejjek bin-nies. Ġifieri anke kif ma nafx semmejtix diġà, anke meta ta' il-drittijiet daw li ftaħru bihom, għax unika ħaġa li jagħmel in a positive way huma drittijiet soċjali, sewwa drittijiet ċivili, sewwa l-gays u mbarazzija. Ara biss taħseb li għax il-Labour Party iħobb il-gays. Jitax kemm jru li pufta darba qudiem Kastilja. Sewwa x'tlajt nipprotesta, sewwa. Da għamlhom biss biex jiggwadanja il-Partit Laburista. Il-Partit Laburista qatt ma ħabb il-ħadd li flilu nnifsu. Qatt. Ibda minn Mintof. Taf min meta kien iħobb il-ħaddiem mill-Partit Laburista fi żmien Boffa. Mintof induna li jaqbillek għax il-fqar u mal-ħafna mela hemmhekk qegħdin il-voti sewwa. Mhux hekk. Rakif għamel tajjar il-Boffa. Kien qatt ġaba li jgħidu li bedajt li torqod ma' bintu da ħara daqsxejn, sewwa. Ħallu jismu fideh, sewwa mbagħad l-istrateġija ta' bulli għax bulli fil-Mediterran tidher sabiħ sewwa. U ovvjament inti tolqod dawk is-setturi li huma fil-kwantità sewwa. U baqa' issa sar iktar sofistikati, saru sofistikati, il-Labour saru sofistikati għal l-affarijiet. Għandhom ħabta, bijaw ix-xitan u jbellaw l-ek li u Anġlu, ma għandhom ħabta estra. U mbagħad isu ma ġara xejn wara ġifieri, għamin speċi taqqa waħda ma semmejna tisma' waħda minn daw il-ġodda tal-kwoti. Daw il-ġodda tgħidlek għax skandalizzajt ruħi meta dik il-vjolenza. Kien hemm xi diskussjoni qabdu jgħidu l-Laburista. Imma di attratti video tas-sebgħinijiet u tmenijiet meta kienu jmorru jaqsmu n-naħa l-oħra jsawtu n-nies, jew jsawtu n-nies fit-triq. U jaħarqu l-każini u jsawtu d-dar u jmorru fid-dar ta' Benegadami, di radhom dal-affarijiet. U inti taħseb li daw, apparti daw, huma ġenerazzjoni bla sensla. Għax inti li tkellem xi ħadd ma taqbilx miegħu jew forsi qed lu kelma mhux xierqa jieħu għalih dak kważi jibda jikpinta faġorrokna u kważi daqs li sparajtlu. Dika issa niġu għalija wkoll, imma il-problema tal-Labour Party taf x'inhi? Lil-ġiżżar darrewhom f'dal-ħmieġ. Immaġinak. Dawn ma jafu xejn aktar ħlifna l-ħmieġ. You know, li per eżempju ħansemmu l-Rozjen Kutajja, għalet, jitħanżer kulħadd. Mux għanna mur nirrapporta l-ġizmu għal-minet jitħan. Le, jitħanżer jienu kol. Mela, allura, ġifiri, dali għandu xofri l-kandidati, dawn huma l-kandidati ġodda tal-Partit Laburista. Apparti il-Partit li nafu diġà ħafna minnhom imċabsi, sabu waħda minnhom lila pereżempju, u hemm oħrajn ġifieri. Le, mhux hekk. Sewwa naf jagħti waqta bejniethom. Nemmeni waħda mill-inqas li ħadet. U probabbli hu. Imma ansertat ġita ħażina. Imma ġita ħażina. Somma ġithom ħażina kollha kemm hija kieku ma kien ma nqalawx il-Panama Papers. Kieku għal bżonn sallu ma nafx tax għax imbagħad terġa' oħra daw għashom amministraturi tajbin ta'. U ma ta' issa tiftakar kemm għadna fuq il-Bitcoin u fuq Xienet Island, Xienet Island, mhux ma sar xejn, illum dak li kienu ġabu kriminalizzajja ta' għandna arrestat. Żgur, la, mhux hekk. Għax ma jafux hu. Dispjaċini ngħidha. M'għandhomx idea. Issa, ukoll qed naraw problema għalmenu jiena naraħħa fis-sistema edukattiva Maltija. Fis-sens da qed noħolqu apparti hemm ir-robots li jagħmlu l-partit, qed noħorġu robots mill-iskejjel, nies ma jistgħux jikkritikaw, critical thinking ma jeżistim. Ħanajlek għandna. Ovvjament qed toħroġ dil-ġenerazzjoni ta' nies fil-fatt. Ħanajlek jiena Third World Nationals jiena tibda tgħid kultant titkellem magħhom. Daw suppost ġew minn pajjiż fqir. U moħħhom miftuħ iktar minn tal-Maltin. Iva. Podija tal-biża s-sitwazzjoni. Iva, s-sitwazzjoni tal-waħx.
tal-waħx, jina diġaħat l l-Università għara xħarġ. Da mux għatnajdu jien, ħares xem il-Parlament, u tkun taf xaħroġ mill-Università. Dawk jħorġu mill-Università. Veru probabilment daw l-iskar tal-Università, għax it-tajbin joparpru, jodaħlu mal-privat, sawa, vera l-iskart, imma mill-Università. Mela ħna spiċċajna biskejjel, l-ewwel net, bl-iskejjel li kena 10 snin ilu. Għax skola ħraġ li dan dikun jekk għamlu xi waħda. Għax jiena din xinna poħol. X'għamlu daw ġdid? Xej, ħalli xew l-istorjiet li kellna. Għax anka issa Mater Dei għażandu jilaħħaq. Għaliex? Għax ma kellna skola. Mela inti għandek sistema edukattiva. Il-Labor dejjem fottija sistema edukattiva. Mibda minn żmien Agata Barbara, żmien Varist, daw dejjem iddu jesperimentaw, iddu jkunu moderni, u l-affarijiet ma jżirux hekk, Jiena wieħed naħseb jiena naqra moħħi miftuħ mhux ħażin. Però jkollok tammetti li ċertu tip ta' konservattiżmu huwa importanti. Hemm bżonn. Jiena meta nħares lejn barra, pereżempju, anke tara pajjiżi konservattivi, pereżempju, u mbagħad tara pereżempju xi biċċa xogħol tal-arti, il-lasta li kif qatt ma ġietna f'rasna aħna. Għaliex? Għax inti tkun liberali mhux billi tibda minn sorma. Biex tkun liberali, ma tkun intellettwali. Ma tkun, fimt, ikollok background. Issajna ma nafx background għandhom dan nisu. Tawa, ġifieri, fimni, allora x'ġara, inti għandek l-iskola minn dejjem kienet fidejt ta' kan u daqqajna kull eżamijiet u mbagħad il-ġlida kontra l-iskejjel privati. L-eżamijiet ħajġaw naħħuhom. Issa jdu naħħu l-eżamijiet. Voldri biex. U jħassra daħlu għafraskom li veru jiena kont għet li l-eżamijiet nobodu. Jiena ma konx tilla fl-iskola, ġibna qoċindur ma. Naħseb kulħadd jobodhom l-eżamijiet fil-veru. Jiena ma konx tilla, kont hopeless l-iskola, whatever. Imma jekk m'għandek challenge fil-ħajja, ma tistax tmexxi, ma jistax ikun li bridem tgħidlu iva għaddi minn sena l-oħra mingħajr challenge jista' xejn. Issa jew apposta għax jiena ma nistaġibx minn daw in-nies li da qed isir eżerċizzju biex in-nies iġibhom minn beċ il-ħafna iktar milli huma. Jiena klementa għax iktar faċli tikkontroll. Jien eknib, għax iktar faċli tikkontrollhom. Ġifieri, jon kella daw vera huma daqshekk amateurs li minn għalihom qed jagħmlu xi ġid. Ma nafx, ixi is-sitwazzjoni, il-każ, qed ngħid diżastrużi ġifieri. La fil-fatt li qed issemmi inti kien hemm każ ġewwa l-Amerika ftit ilu l-istess fi stat li ovvjament imexxuh il-liberali li daw għamlu policy u naħseb Malta wkoll hekk kieda, inti tibqa' tiela l-iskola, iġġib 0 u ġib 100 għalhekk issem l-universitajiet. Ma jafux jiktbu daw. Tidħol l-università ma tafx tikteb. Ġi taf l-Università Malta kien hemm korsijiet mhux illum ta' dejla ġejja jagħmlu l-kors tal-Ingliż qabel tidħol l-università. Umbagħad għax issa da dezastru jgħor umbagħad jiġu jgħidulek jiena pereżempju għandi neighbors tiegħu da it-tfal tagħhom kollha saru ġifieri ta' kulħadd saru nazzjonalisti jitkellmu bl-Ingliż. U x'dik li nesu l-Labour Party. Li kulħadd isir bħal nazzjonalisti. Mhux hekk rittu. Li ġibu l-kulħadd bħal nazzjonalisti kulħadd jitkellem bl-Ingliż. U lexxielkom ta' ħanalek. Jiena neighbor ħdejja qalt li t-tifla qalt li nipprova nkellimha bil-Malti. Tgħidli no ta' because Maltese is for grown-ups. Di peress tifla daħli ta' frasa li peress il-kbar jitkellmu bil-Malti bejnietom u l-iskola kulħadd jitkellem l-Ingliż. Li inti qabel tikber, żgur. Għalhekk għajdu li razzista, għajdu li xenofobu, għajdu li tridu, but this is a very bad policy. Di telfetilna mhux ruħna, il-ftit ruħ li kellna. Aħna diġà poplu vera baxxi, ma naruq ta' xejn bħala nazzjon. Issa intlejna sejna ħafna pereżempju għandu l-barber tiegħi ta' kemm monajs mill-Pakistan fejn ta' xejn. Mhux jekk le. Ġifieri individwalment jien m'għandi xejn problema b'daw l-affarijiet, imma li timli li pajjiż li spiċċajna jiena jekk ma nafx kelma bl-Ingliż ma sarx imur nikol barra. Jiena titġibhom, imma tittamel eżami biex taħdem Malta. Titgħallem bil-Malti. Mbagħad naraw kemm jiġu dawn l-eluf. Mur l-Italja jaħdem ma batax bit-Taljan. Mur Franza prova jaħdem ma nafx Franċiż, mur il-Ġerman jaħdem ma nafx Ġermaniż. Allura aħna r-Ruffjani hekk inħobbuh il-pajjiż aħna. Hekk Malta l-ewwel qabel kollox anke lil sinna tajnih bis-sib żaqna fuq għall-flus.
assassini tal-pajis. Għax, dispjaċini għajdom dal-fejn, għattila tal-poplu Malti. Għattila, mux ta' defnita, għattila tal-poplu Malti, etta irduħ. Fil-fat l-Italja, biex nżit ma li attenti, kienu għat jiddiskutu liġi u ma nafx għaddix minna li jen li għaddiet. Li jekk inti taħdem ma' ċivil u tibbat emails b'lingwa oħra, hemm multi enormi biex iżommu għax daw diġà da pajjiż enormi. U kolet jaraw il-problema li tintilef fil-lingwa. Għax da ovvjament tfal mhux jagħmlu bħal ħafna l-Ewropej kollha, u Alla jbirakaw Malta jiġi minn irid, qed inġibu nies laqqas bl-Ingliż ma jafu. Voldirat, mort bis-sinjali. Bis-sinjali. Mbagħad tħallas ta' 5 star, voldi, li servizz 5 star. U għasja fit kellem bl-Ingliż. Jien qed nagħli kien m'għandi xejn kontra li jiġu barranini, imma mhux spiċċajna minoranza. U fil-verità tajjeb, da mhux tort tagħhom daw qed jaraw opportunità jiġu. Le, x'tort tagħhom. Tort tagħhom. Tal-gvern u min jagħmel it-tort tar-reba u l-dnupu li history proofs. Ħan ikkwota l-Alfred Sant, wieħed minnhom li qala di l-varist li l-gvern ma bibni fuq ir-reba. Fuq ir-reba għal-flus. Meta jkollok ex-Prim Ministru bħalma kien Joseph Muscat. Jan meta nara l-martu per eżempju, ħirġob xi basketta x'ismu 1000 lira, 1000 euro, żraben tal-1000 euro, di ma tistħix. Għax kieku jiena flaunting your money hekk. Min fejn ġibthom daw? Milli kont segretarja tal-Alfred Sant. Min fejn ġibthom dal-flus? Daqqa waħda. Nixtiequ nafu min fejn ġabu dal-flus. Di Eva Peron, min fejn? Messa qed niskopru għax il-Marigold Foundation per eżempju, nofs il-flus li tawa, taf fiex marru, reklamar u jinna fashion shows unek bħala fundraiser. Fundraiser qed fuq nofs il-flus li taqla. F'dak ċuċati. Fimt, din hija marda ta' ħafna NGOs oħra barra ta' ġifieri, ta' daw iċ-charities ġifieri. Imma di ovvja hija ċara li din hija frant ieħor. Prove me it's not true. Imma jiena dispjaċini Michel, jiena inti meta narak b'dak il-ħwejjeġ u b'dak il-wiġdiet li għamilt, tgħażiżni. Għax inti vera tissimbolizza dak kollu li hu mnejjek b'dal pajjiż li hu marit ta' ġifieri, marit waħda sew b'dal pajjiż. Mela, ħaġa oħra li ovvjament ta' problema enormi hija l-ambjent għaw Malta. Qed jittieħdu ħafna artijiet ODZ, mhux għal bżonn għax jiena li l-issib skola tittamilha ġew ODZ jew għar minn hekk supermarket ġew ODZ. Hija affarijiet tal-imġienen, però jekk u anke naraw ħafna protesti jsiru għax ma jridux flettijiet hemm, ma jridux flettijiet hawn, però jekk mhux nittakiljaw il-problema mill-eruq. Li hija l-overpopulation li u l-policy li jibqaw iġibu 20-30,000 ruħ fis-sena oħra. Mhux bil-forsi tiktar bini. Ismali, l-infrastruttura, il-healthcare. Żgur. Il-healthcare marret għal solma waħda sew. Hemm l-istisħaħ ta' tiftakar meta kien hemm xi smuha dak li telaq x'kien ma kien jismu hemm. Mbagħad keċċew ħax kien jaqbel. U hija ta' Marlin hawn li kien ma' Marlin. Godfrey kienu jitlu bil-lej biex jagħmlu l-operazzjonijiet biex u kienu ġabuhom imma x'kien hemm interess għax kien hemm bnedem onest. U għaxtuħ fuq ċuċata da ċa? Mux mela, le, ma għaxtuħ fuq ċuċata, dak għaxtuħ fuq xaħġa kbira ħafna fuq korruzzjoni. Dak għaxtuħ, għax li jpoġġu il-Konrad Mizzi biex jistir l-ikbar delit li għad. Sabulu, skuza, l-ikbar delit li għad sar kontra Malta, jena li għadak l-ikbar delit li sar kontra Malta, li sraqna l-morda ta' daw il-morda ser u. Mux jak li. Issa jena t-najt, jena Partit Nazjonalista, għax mux għad jgħajdom dal-affarijiet. Jena lix mux għad nismaħħom dal-affarijiet mill-Partit Nazjonalista. Fil-Covid ma tkellmu fit-taħwit li kien hemm dik Volderi naħseb li hemmhekk hemm il-problemi. Issa xi ħaġa oħra wkoll inti sommejt drittijiet li ingħataw taħt il-Gvern Laburista. F'Malta f'Settembru ħajsir il-Gay Parade. Għandna xartija ma dejjem bih. Da però mhux kulħadd favorija, anke inkluż gays aħna hekk għandna persuni li huma gays, trans. Għallu ma jaqblux ma dal-affarijiet. Ħanajlek. Inti taħseb li minn estrem qed immorru. Dat biex inkun. Ħanajlek biex inkunu moderni. Issa l-ewwel net jekk tara daqsxejn l-aħbarijiet x'inhu jiġri barra diġà bdiet backlash. Ħanajlek għaliex. Għax jiena lija jekk int jiena ftuħu gost iddaħħlu fit-tank tal-petrol tal-karozza. Mhux affarijiet.
Jekk tittiżżewweġ il-karozza, żewweġha, minn ċentijak. Jiena li sakemm ma tiġi taqbad li żormi għamelint. Sawa anke jekk tiġi taqbad li żormi għax ngħidlek imbagħad le minix hekk toqgħod kwiet, ma don't mind it. Assolutament għandha ħafna ħbib tiegħi gays, u għandha ħafna ħbib tiegħi gays li jgħidu we are badly represented. Mela ġifieri li tkun gay, ġifieri tkun pervert, li tittoħroġ bil-fors bit-tanga għala bil-ġwienaħ, jew sejjer hekk bid-daħħaq in-nisbik. Dik hi gay. Ma naħsibx ta' għax jiena naf gays avukati, naf gays designers, naf gays, naf tobba, naf imħalfin, naf ħafna gays, jiena m'għandix problema bil-gays, imma il-pride għandi għalija. ħafna għandi għalija, għax li pride taxix wara kollox. Għax ma għandix nagħmel pride jiena għandha taxix allura. Għax m'għandix pride tan-nisa tqal, pereżempju. Iktar dawk ħaqhom il-pride. Memx xej li għandek li jina nifhem li kien hemm żmien li kienu u kien ħażin, ovvjament. U kien ħażin, ngħidu kien ħażin. Kien ħażin, kien ħażin. Għax jiena meta ħadd m'għandu dritt. Għax ismani, jiena kien praġi għax il-Madonna tidni nagħmel. Ma sax immur ma' mara, jiena naf ħafna ħbieb tiegħi pereżempju żewġu. Irġielu żewġu. Fimt? Biex jagħtu l-pressjoni li huma straight. Li mhix tajba. Ovvjament. Messa il-pendlu flok minn hemm ġibni ħan-nofs, mill-pendlu minn hemm ġibni ħin-naħa l-oħra u dik id-diżastru li aħna morna l-eżaġerazzjonijiet. Di mhux oħra biex noġbu lill-Ewropa. Biex ma jmorġux daħna fil-grey list. Dik li ju. Imma jiena ngħid li dan huwa żball. Fil-fatt qed ngħidlek il-backlash ġabdiet, fil-fatt il-gay community għandha bżonn istess tibda tirregola dawn l-affarijiet għandha bżonn. Għadni kif rajt għandna parade għax issa magħhom għax dik issa biha u jien ili ngħidha di. Dan hemm strateġija, dawn magħhom daħlu issa sadomaso u hekk jiġifieri. Mala, le. Dak konna ngħidulhom perverżjonijiet. Għandhom x'jaqsmu xejn mal-gays. Konna ngħidulhom perverżjonijiet. Sewwa ġifieri kien hemm parade u daw wieħed marbut hekk u l-oħra tiħ bil-frosta. U tfal żgħar mhux għalhekk. Tajli aħna ma narawx il-Kristu hekk fil-ġimgħa l-kbira. Jiena anke dik kontrija jien tagħmel favori ġifieri niftehmu. Jiena għalija l-offa jkollha mar tal-moħħ ġifieri kollha kemm huma ġifieri. Sewwa. Imma ma jistax ikun bl-eżaġerazzjonijiet. Jiena hekk tittamel il-Pride Parade b'mod deċenti bħal kulħadd. Mhux hekk għalfejn. Ġifieri inti għax gejt tikxef sormok bil-fors. Titkun ħanajdu kifini. Għaxina li tkun gej, ma li tkun puff ta' għaddajjani. Għajdu kifini, għax meta tajt puff ta' tajt ħaġa vera għalla, gay is one thing. Imma li toqgħod titqaħħa f'nofs it-triq. Jien anke kun straight, u jagħmlu ħaġa bħal di. Ukoll ma taġobniex jien, għax eżaġerazzjoni hu. Is-sena stess inħobbu daqskemm min iħobbu ġifieri. Imma wasalna f'eżaġerazzjonijiet. Li dan huma affarijiet iżmani li per se mhumiex iżjiena. Għajda billi raġel joħroġ bit-tanga barra. Ngħiduha. Mhux ħadaq għad-dinja. Imma u dan inutli noqogħdu nippruvaw nduru mal-lewża, dan huma sintomi koroħ. Ġifieri meta tara l-istorja tad-dinja tinduna li kull meta kien hemm daw it-tip ta' sintomi dejjem kien hemm. Civilization waslet. Ġifieri meta nitkellmu pereżempju jien naf ir-Rivoluzzjoni Franċiża. Kellek in-nobbiltà, dak iż-żmien in-nobbiltà li kienet tisramel dal-affarijiet, kienet vera dekadenti ġara. Bloodbath. Il-Belle Époque. Belle Époque l-istess kienet kulħadd għandha dej bladdoċ u ġara. 1914, baqqat il-gwerra. Il-20s, il-30s. Ġara, tieni gwerra. Ġifieri hemm affarijiet li kif naqbad ngħid. Jekk tħares lej il-history, ovvjament. Jekk tħares lej u mbagħad ħanajdlek oħra, oħra importanti, ħafna nies ma jirrealizzawix. Ħa nitkellem bħala personal trainer ta' parsi. Jekk ma personal trainer, law ħaġa li jgħidlek taf x'inhi, no pain, no gain. Mela aħna ġejna f'soċjetà fej pain le ta' ma rridux. Aħna rridu gain biss, għax aħna darba ngħixu u daqshekk. Mela allura fej se twassalna jekk no pain no gain
biex tagħmel ġismek hekk. Mela inti taħseb li s-soċjetà se tibnija mingħajr pain? No pain, no gain. Jekk se nibqgħu ġifieri dana nafuha l-affarijiet it-tajbin u nixba ngħidhom dal-affarijiet. L-affarijiet it-tajbin huma kollha affarijiet iżina tal-ġifieri. Jiġifieri, jekk jiena nikol kannol tajjeb hu. Żgur, ma ħażin. Jekk jiena nieħu fl-iskol luminata, sta tajjeb hu, imma ħażin. Sewwa, mela allura jekk se nibqgħu indulging. Sewwa, nitħanżru. Kulħadd jiffanga. Kulħadd jiffanga għax aħna darba ngħixu. Jiena ngħidlek li qqas dik id-darba mhux se ngħixuha kollha. Le, fil-vot aktar. Ngħidlek, jiena m'għandix reliġjuż kulħadd jaf jiena atew. Llum biddilt naqra l-opinjoni x'jiena neħseb. Again jiena nagħmel differenza bejn Alla il-ħalliq u Alla l-missier. Jiena qed li Alla l-missier ma jeżistix. Qatt ma kien, qatt ma jeżistna u titxu fil-Bibja mhux se ssibu. Għax l-Alla tal-Bibja u Alla tal-gwerra. Sewwa. Però Alla l-ħalliq li għan-natura jew jistgħu jkunu xi innaf xi alieni, xi ħaġa. Daka, it's possible. It's possible. Very, very possible. Issa, dax tlif naqra l-ħsieb. Jiena naħseb li għandix tlift il-fil. Ma jimportax. Niftakar. Mela, morru għal domanda oħra. Pero, mux Malta biss jisu għaw daw il-kriżijiet, donnu l-Europa kollha. Le, Western Society, l-West kollu, l-West. Issa da taħseb li inti għax ovvjament taf daqsxejn l-istorja mhux ħażin, kull meta ġarek dejjem spiċċat. Qed ngħidlek. Volderi ċaraw tonda. Aħna dejjem eku. Aħna dejjem eku. Aħna il-gvern korrot li għandna bħal issa, l-Ewropa x'bajna naraw minnhom. U South America, bajna naraw minn. Għana fl-axħar issa għasanna sibna raġel mnejjek bizzejet minn ġewwa, mħassar ġewwa, tant ħażin li l-affarijiet li n-nies jgħiduhom jaħsbuhom ma lehom ma tagħmilhom xu. Dak il-les li jagħmilhom. Dak il-les li jisraq l-isptarijiet tan-nies. Ġifieri li ġew fras xi ħadd probabbilment da, ma da tantu raġel ħażin kien da Joseph Muscat u sħabu. U Konrad Mizzi, tantu ma' nies korrotti minn ġewwa ġifieri bla ruħ da bil-fors. Niddew waslu biex jisirqu l-isptarijiet tal-poplu. Sarquhom għalfejn biex huma jsiru sinjuri. Sewwa? Niddaħqa fil-wiċċ tal-kontijiet tad-dal, veru il-kontijiet, il-prezzijiet, ir-rati naqsu, ma l-kontijiet ma naqsux. Għax kif kien jaħdmu jaħdmu differenti. Ġifieri daw bnew kollu, naf xirt ngħid, daw bnew kollox fuq il-gideb u fuq is-serq. Issa, għax dal dik kon ġej l-ewwelin, ħanajdlek m'iniex reliġjuż, però hemm is-seba' rjus tad-nubit il-mejta. Li daw mhuma ħaġa reliġjuża xejn. Fil-fatt hekk toqgħod tinnota ir-reliġjonijiet m'hemm xejn reliġjuż fihom. ħafna ir-reliġjonijiet il-biċċa l-kbira jitkellmu fuq affarijiet fiżiċi, tmisshom bidejk. Sewwa? Ġifieri, issa is-seba' rjus tad-nubit il-mejta. Da ma jitkellmux fuq spiritwalità. Daw jgħidulek li hemm seba' affarijiet. Jekk tagħmilhom għaddiju s-soċjetà. Jgħidu ilek, għaddiju int. Fil-fatt fuq id-Discovery darba kien hemm dokumentarju kien scientific analysis of the 7 deadly sins. U da jidher li huma vera, huma m'hemmx regoli oħra. Ħlif dawk, daqskemm huma tajbin l-10 komandamenti ukoll. Huma xi ħaġa li għax dawk ma pintawhomx il-lut imma l-Eġizzjani qabelhom, ġifieri. Ma dawk huma l-erf ngħidlu, l-erf tal-antiki ġifieri. Mela, is-seba' rjus tad-nubit il-mejta huma formula ċerta biex teqret lilek innifsek jew pajjiż. Għarhom il-gula, kollox. U vera, għaliex? Għax li tħobb is-sess li il-mod mur ma mara. Hija normali. Normali. Imma li tagħmilha il-main state ta' ħajtek. Li tagħmlu fuq qudiem it-television biex ħadd ieħor jagħmel bħalhom biex nudgul ħattara jew tkun bħal daw in-nies. Sabiħ, bġisem sabiħ, u tinħexa u ma jimpurtakx u da. Inkella you're nobody. Ekket ngħidulhom iż-żgħażagħ ġifieri, ħalluhom l-iskola l-importanti li jkun fik ġisem.
Hekk qed Anke ngħidulhom. tal-plastik laqwa leġir. Basta. Ġifieri, l-eżagġerazzjoni huma l-eżagġerazzjoni tal-affarijiet sewwa. U aħna qegħdin Malta u il-Western Society, il-Western Society il-rebħiet li kellha tagħmel għamlithom. Ġifieri il-rebħiet tal-ħaddiema, tal-unions, dawk il-nazzjonaliżmu, dan titqis li sal-1860s anka ċertu pajjiżi għas kienu jeżistu bħall-Italja u bħall-Ġermanja, ġifieri sewwa. Mela allura inti kellek kontinent bi tradizzjoni kbira. Mhux aħna. Aħna ma noddux. Sewwa, li daw imbagħad ovvjament kienu mmexxija mill-aristokrazija, sewwa, u n-nies peress li b'daqqa waħda bdew jikkonċentraw ruħhom fil-bliet, dik li ġara, sewwa, indulaw li għandhom ċerta qawwa. U nbidel kollox sewwa. U biżbied intrabħu ċertu drittijiet bħall-istrajk u sija 40 u xogħol ġimgħa 40 sija, barra sija. Issa ġara li issa x'eżjed. Ħana se nivvintaw. Qed nibdew mmorru għall-estremi li anka drittijiet, ġifieri hekk ngħidlek biċċa kelma taħu għalik. Ma political correctness. Żgur Ma jiena efimni. Jiena ma. U l-affarijiet li semmejt int li ġilidna l-jom, mhux jindunaw in-nies li qed jintilfu. Let jintilfu. Għax inti anka union. Jiena l-bira. Neħdu l-unions ta' Malta. Speċjonijiet tħodaw. X'unions, ġewwa każ union ma jmissix tisħi. Anka l-union l-oħra. Għal-gvern. Mela. U da jgħid le, m'hemmx conflict of interest. Hekk qed jagħmelek kulħadd, hekk qed jagħmel. Għaliex? Għax m'hemmx valuri hu. Mhux hekk, le. Veru Ferri Kadami kellu forsi kien imma ħanaqillek ta' issajna ġifieri ma naqbel miegħu f'xejn ta' affarijiet, imma nippreferi l-valuri ta' Ferri Kadami ta' mill-valur tal-imbarazz tal-lum ta'. Le, 100%. Għax Ferri Kadami kont gerger kontrihom. Imma dan mhux gerger kontrihom, daw qed jerruk hu. Daw qed jerruk ħafna minn isma' qed jindunaw, u ħafna qed jindunaw qed jerrihom min ġewwa mill-ġol familja. Ekku. Min ġol familja. U anka l-missirijiet u l-ommijiet. Għadaw jisbu li daw xi darba tfal ta' ħamsa kunu jirrispettawhom. Le, mhux hekk, ja cycles jieħu mbagħad. Issa, illum il-ġurnat inti. Apparti l-kriminalità organizzata li hemm fuq. Però il-pajjiż, almenu jiena anka jien niftakru, konna ħallu xwieħed ġol bib miftuħin. Ma żgur. U konna sejf. Da fi żmien 20-30 sena, intilef kollox, inti jiddispjaċik li l-pajjiż tara f'da situazzjoni. Jiena naf laburisti. Ma mbagħad jiġu għall-elezzjoni ma radi. Ma kemm konna aħjar 30 sena ilu tgħidlek. Ma allura l-istess. Allura se tirvota għal dan nies. Illum sirna għandna nsib serb biex joqtol li xħat jew biex jaħaraq il-karozza ta' xi ħadd. Għax hawn kemm trid minnhom, għax dak kollu, għax dak tajt imlejnaw bil-kwalità. Mhux hekk, le. Professuri nista' xajdula, le għandna l-iktar imbarazz li stajna nsibu kaxkarla bħal żir kavallieri. Min kien jiġi hawn Malta? Il-kursari, kriminali. Erġajna morna lura 300 sena mingħajr il-gosti tal-kavallieri imma. Mela, wasalna l-aħħar domanda xil-ħin li kellna skada. Kieku int kellek il-poter f'idek. X'tagħmel f'Malta u l-Ewropa biex tibdilha? Peress li qegħdin qed naraw ċar li qed immissu l-qiegħ u donnu m'hemmx ċans. Jiena naħseb. Ngħidlek jiena qabel kont ngħid kemm nieħu nara nies ma jmurrux il-Knisja. Għax jiena Knisja nara. Illum kważi qed ngħid Madonna x'diżastru n-nies m'għadhomx imorru l-Knisja. Għax illum indu ngħid jien lin-nies jekk ma jkollhomx xi ħadd iżommilhom naqra rriedni. U dak ix-xi ħadd ma jkollux almenu minimu ta' diċenza. Għax ġara li rriedni minn il-Knisja spiċċaw fidej il-politiċi. Which is much worse. Almenu il-Knisja tritu ma trid b'xi mod, ġifieri, ma nafx illum mhux qed ngħidlek. Ġifieri x'tista' tagħmel għal-madwar, ma nafx. We have to start all over again. Għax tan daħlet il-ġewwa l-marda,
Sewwa. Kważi m'hemmx. Jiena naħseb mhux nixtieq jien issa, mhux nagħmel jien nista' qed ngħid ġifieri, ma jmurx ħadd jikkwotani li il-Partit Nazzjonali. Imma se jiġrilna, jiena ngħid se jista' jiġrilna. Se jiġrilna kif ġara l-Ġermanja, kif ġara, li inti tinħollu backlash hu, għax in-nies qed jiġbaw. Dana kemm id-duma għandna bellawlek ma' wiċċek, ma jistax ikunu. I mean, u again, jiena għalija sakemm l-affarijiet li bqgħu bilanċati, imma li ġaraw li morna f'estremi hu. Minn naħa l-oħra. Morna f'estremi li ma tistax tajt kelma għax issa nħu kwestjoni ta' Father Muscat pereżempju. Mhux jaklu. Tellaw il-qorti l mbagħad issa taħ sentenza sospiża. Għaliex? Għax ġabruħu ta' Assis. Ma żgur jiena ma nemx bħalek, għandu dritt jitkellem. Għalih da. Dak li qal, nista' nirrepeti x'qal jew jarrestaw lil Probabbli. Għax wasalna f'dak l-istat, ġifieri. Wasalna f'dak l-istat, ġifieri, tibda tikkwota jew semmi xi ħaġa għax itellawk il-qorti għax hate speech. Hekk ma tallinek xi Michel issa, għax qed tilgħod tqażiżni. Mhux jista' jkun ukoll. Ma x'inti ngħidlek Michel li nħobbok, mhux ħajja ta' feqiegħed miegħek, ma mhux vera. Sirna b'dan il-Madonna political correctness imbarat tiegħek, sirna fucking hypocrity. Kif inti hello, all right, kim mużonnik, roġel. Għaxek ngħidilek f'wiċċek, tuħu għalik tellan il-qorti u Mhux hekk le. Ġifieri hekk irridu, s-soċjetà rridu. Soċjetà hekk bla sinslek, eriferi hekk. Le, għat netilfu anka dik li għadna foldi li kemm fit-TVM u kollox, m'hemmx nies iktar jargumentaw. Għax kulħadd jew jibża, jew mhux għax jibża. jew għalih. Għax ma jridux diskussjoni. Bid-diskussjoni ma jridux. Sewwa ġifieri ħalli li għax naħseb hawn baqa' ftit nies li kapaċi jiddiskutu ġifieri, imma ma tix toqgħod imbeżza li tajt isma' jiena dak ma toġobnix. Jew jiena ħanajt xi ħaġa li forsi ma teżistix. Pereżempju isma' jiena raġel li jimxi fuq dejh fuq saqaj idejjaqni. Itellawk il-qorti. Għax tiġi erba' tiegħu. Imma qed ngħid, imma sorry, ġifieri ma nistax ngħid xi ħaġa li ddejjaqni. Le, fil-fatt li għattejt inti. Ġifieri jekk ngħid isma' jiena taf kemm iddejjaqni wieħed ilaqlaq. Mhux it's not nice. Imma jekk hu veru jdejjaqni. Mhux hekk. Jew kellha kemm iddejjaqni xi ħadd joqgħod ħares s-sajnejja jiena nitkellem. Min hawn ftit oħra dik ma nista' nkun ngħid ġifieri. Fil-fatt l-Italja ġiet sospenduta teacher għax dik kien hemm xi żewġ titfal fil-klassi. Bdew jgħidu aħna qattus. U di qaltilhom speċi qattus qaltilhom xi ġifieri intom qattus da. Wadri belata teacher. Fimni ħanajdlek, di ta' teachers. Etnuħu gost li semmejta, mallum it-teachers najdlhom imsiegen jien. Żgur, ara mija. Għajdli daw kif jistgħu jgħalmu. Għajdli daw kif jistgħu jagħtu. Meta fil-klassi irridu jinnaf. Joqgħdu attenti kif jitkellmu, joqgħdu attenti jinnaf miljun ħaġa oħra ġifieri. Le, mala. Ġifieri Kważi mort għal-gwerra, letteralment. Jiena naħseb u għaw nixtieq jiġi mqar xi luminarju, xi ġenju tal-Partit Laburista. Jiġi għaw, jgħajjarni kemm jiflaħ u jgħid li kemm inti ċuċ ħanelek għaliex qed tajt iċċuċċati. Ma jiena naħseb li jekk xi ħadd. Ma jiġux. Għaliex għax ġifa u għax m'għandhomx jgħidu għax amateurs. Daw il-xismu tagħhom ma twassalx sem. Mhumiex kapaċi jagħmlu diskussjoni, mhumiex kapaċi. Daw kapaċi għodu għara ħġiġa ta' television, sawa jgħidu li jridu, u ħadd ma jmerjom, ġifieri. Jiena kontent għajt ma binalija dak iż-żmien forsi naf, kontent għajt ma bela, kien stidinni Kastilja, konna mornejna u t-tifel nkellmu, insomma. U għattilu xaraw tonda, għaliex tibqgħu bil-fors tiblu s-saħħa tagħkom fuq l-injoranza. Di qabel ma bdew jgħidu ġaħan in-nies, naħseb l-ewwel wieħed li bdejt ngħidha di ġifieri, ma jiddispeċinix. Ġifieri, imma daw il-problema tagħhom dik jew li ma jaslux hu mhux amateurs ta' inkompetenti. Ġifieri daw u deret ċaraw tonda meta ġew biżavi ma' ġurnalist barrani li jaf x'inhu jagħmel. Bħal dak x'inhu jismu bħal isem x'kien jismu. Tat-turizmu konna. Dak tat-turizmu dinja kollha. Meta kien intervista l-Evarist Bartolo, issa dak wieħed mill-aqwa ġurnalisti tal-ġismu kien
U allora xismu bat kellek il-wan u da. Żgur mara Għax dik, ħanajdilkom guys, jiena min jgħidlek li aħna nkunu l-aqwa tad-dinja ikun vera bnied conman. Fil-fatt Joseph Muscat dak li kien conman. Ġifieri min jgħidek, da kull truffatur jgħidilek jgħidlek. Oqgħod attent, mhux min qed jipprova, oqgħod attent, min qed iwedek il-ġenna. There is no such thing as a free meal. U l-Labor always offered a free meal. Għaliex? L-għonet free meal għat ma jiġi free meal. Mux jek xaħta taħallas. Għax miegħu free meal, apart li jtħallas inti mit-taxxi tiegħek, sewwa. Intrabat, l-Labor dik il-problema tiegħu, in-nazzjonalisti ituk il-qasba. Daw ituk il-ħuta biex l-għada tmur l-oħra. Għax inkella u tittajdilhom viva l-Labor, għax inkella ma jtukx ħuta l-għada. Fimt? U dik il-problema, issa jien nixtieq jiġi xi ħadd minnhom daw in-nies. Hemm ħafna, hemm periti, avukati, minnu bravu. Ma jiġi ħadd. Sem naslu, għax ma jiġi ħadd tu. U jalli salf, ħana l kemm qed ċuċċat, jalli u ħamber li wiċċu quddiem Malta sħiħa, u pjaċir, għax jalla għandi tort. Jalla għandi tort. Għax allura l-problema mhix kbira daqs kemm qed nimmaġina, sewwa, imma wisq nibża li għal-jom mhix faċli jitkellmu fil-fatt innu tom. Inqalqu f'sorri tal-lavorju. La tisma' bihom, xejn. Kultant jinnirċiv ħafna fuq il-Facebook ta' Bela nirrispondi domandi ta' ġurnalisti. X'qed tirrispondi baħnan? Mela, nirringrazzjak ħafna tal-għajt l-istedina. Skużawni għazek kiena daqsek forward, imma jiena min iweġġa l-pajjiżi, min iweġġa dak il-pajjiż fejn twelid fih u għawlidi fih, iweġġa ħafna. U min jagħmel l-ħsara, jiddispjaċini ngħid, ħodu għalihom kemm tridu, nobodu. Iva, stanja Navarra, issa tirrepetija. Jien min jagħmel ħsara l-pajjiżi, nobodu. U nittama li ħafna Maltin bħali. Nittama hu. Ekku. Mela, nirringrazzjak ħafna tal-li għajt l-istedina, kellna programm interessanti għatna bosta punti. U issa naddiħla fil-gas nerġgħu nkomplu niddiskutu għax dak l-aħħar programm tagħna ta' din l-iskieda. Nirringrazzja t-telespettaturi u l-lejl tajjeb.